Huma 175 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn il-ħadd u tnejn. Din iċ-ċifra tella 22,657 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Kif nhar il-Ħadd nagħlqu s-sena naffaċċjaw din is-sitwazzjoni tant diffiċli. It-tnejn tħabbar ukoll li fiequ 216 persuna oħra biex issa huma 19,663 dawk il-persuni li fiequ mill-COVID. Dan kollu kien konfermat mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie mħabbar ukoll illi fl-aħħar 24 siegħa sfortunatament tilfet ħajjitha mara ta' 89 sena li kienet rikoverata fl-Isptar St. Thomas kawża tal-pandemija. Sabiex issa il-vittmi f'pajjiżna żdiedu għal 316. Bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2678 bl-aħħar 8 ijiem jaraw żieda ta' 1765 każ ġdid ta' COVID-19. Tul il-jum tal-Ħadd ingħataw 1657 vaċċin b'total ta' 28,048 illi ingħataw it-tieni doża. Intant, wara li pajjiżna ħareġ mill-aħħar ġimgħa ta' frar illi kienet ikkaratterizzata minn jiem ta' każi rekord, preżentament l-R factor jinsab aktar minn 1.2.